F'dawn l-4 snin il-Gvern żamma l-weda tiegħu u wettaq għadd ta' proġetti li taw nifs ġdid lill-Kottonera. Kullana ta' proġetti li d-dettalji dwarhom tagħhom il-Ministru għall-Infrastruttura Joe Mizzi. Proġett li biddel u sebbaħ iż-żona ta' Bormla huwa dak tal-Baċir numru 1, proġett li taħt Gvern Preċedenti baqa' nofs leħja. Iżda Gvern ġdid żamma l-weda tiegħu u Baċir numru 1 inbidel f'żona mill-isbaħ ta' rikreazzjoni. Issa biex ikompli jingħata l-ħajja għaddejja l-ħidma fuq l-Università Amerikana. F'Bormla saru għadd ta' proġetti oħra fosthom it-tisbieħ u riabilitazzjoni ta' xatt ir-Ris, xogħlijiet fil-ġnien ta' San Ġwan Tuxa u xogħlijiet fil-housing tal-Verdala. Saru wkoll interventi fuq għadd ta' toroq u xogħlijiet ta' restawr, fosthom fuq il-faċċati tal-Knisja ta' Santa Teresa u l-Knisja Parrokjali. Fil-Birgut wettqu għadd ta' proġetti ta' restawr fosthom fil-kjostru tal-Kunvent tal-Patri Dominikani u fit-tarax prinċipali tal-Knisja ta' San Lawrenz. Filwaqt li beda x-xogħol għar-restawr fuq il-faċċata tal-Gażin ta' San Dominku u fuq il-kopla tal-Knisja tal-Annunzjata. Fl-Isla l-Gvern lestaw xogħol ta' tisbieħ fix-xatt, sar xogħol fuq il-pavimentar tat-Tsuntir tal-Bażilika Marija Bambina u ngħatat għajnuna meta nkixfu skulturi storiċi li kienu nstabu waqt xogħol ta' manutenzjoni. Issa qed isir xogħol preparatorju għar-restawr tal-kopli tal-Knisja ta' San Filippu filwaqt li se jinbeda xogħol biex tissebbaħ iż-żona ta' dħul tal-isla. Dan apparti li tisiru xogħlijiet fi Triq is-Sur. Il-Ministru Joe Mizzi qal li dawn il-proġetti huma konferma ta' kemm il-Gvern żamm kelmtu li jimpenja ruħu biex jidentifika postijiet potenzjali jistgħu jiġu riabilitati u żviluppati għall-użu pubbliku.